Bħalma nagħmlu kull sena aħna l-Patrijiet Franġiskani niġu f'dan is-santwarju kif ukoll fil-parroċċi kollha ta' Għawdex sabiex inwasslulkom dan il-messaġġ u niġbru All-Art Imqazza. Din is-sena forsi huwa b'mod partikolari messaġġ naħseb il-kol tafu x'infern litteralment qegħdin jgħixu l-patrijiet tagħna u l-insara fl-Art Imqazza anke permezz tal-gwerer li hemm. Inħallu dejjem fidejn il-ġenerożità kbira tagħkom bħal kull sena. Aħna bid-donazzjonijiet li intom tagħtu fil-fatt il-ġbir kollu tal-lejla u dak kollu ta' għada f'dan is-santwarju ser imur għal dan l-iskop. Bħalma tafu dawn id-donazzjonijiet iservu sabiex il-patrijiet tagħna jkomplu jistgħu għaddejjin bil-ħajja tagħhom b'din il-missjoni li tajjeb niftakru li bdiet minn missierna San Franġiskin nifsu, kif ukoll sabiex jiġu mejjuna wkoll il-familji insara, il-ftit familji insara li jgħixu fl-Art Imqazza. Aħna l-Patrijiet Franġiskani neħdu wkoll ħsieb l-iskejjel ta' tfal, għalhekk qed nafdaw fil-ġenerożità kbira tagħkom, kif ukoll xi ħaġa importanti wkoll ftakru dejjem fit-talb tagħkom għal paċi fl-Art Imqazza. It-talb li għandu saħħa speċjali anke minn dan is-santwarju Aziz Tantalina l-Maltin u l-Awċin, ejjew nafdaw ukoll lil Marija, nitolbu lil Marija sabiex tinterċedi għalina l-koll, tinterċedi għal paċi fid-dinja, speċjalment fl-Art Imqazza. Aħna Patrijiet Franġiskani minn qalbna nirringrazzjawkom u nwedukom it-talb tagħna u tolbu għalina l-koll sabiex din il-missjoni li kif ġetilkom bdiet minn missierna San Franġisk tkompli mixja l qudiem. Nirringrazzjawkom ħafna u l-komplament tal-lejla tajba lil kulħadd. Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Minn dan il-post ta' Aziz, mis-santwarju ta' Pinu, l-istedina ejja li tagħmlilna l-Madonna, inwasluha mhux biss lilkom, imma lil dawk in-nies illi llum ġew għallulna biex nitolbu għalihom. Lil dawk l-individwi fl-isptarijiet, fil-faċilità korrettiva u nies oħrajn fil-familji illi qegħdin maqudin magħna. Ejjew nitolbu għal xulxin u nagħmlu esperjenza sabiħa l-lejla f'dan is-santwarju nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Ġesu se jgħaddi ifejjaq u min minna m'għandux bżonn ifieq. Issa li dħalna fil-Knisja ejjew nidħlu fina nfusna, ninġabru, nitolbu maħfra lil Alla mid-dnubiet u n-nuqqasijiet tagħna. Ħuti ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna
bil-ħsieb, bil-klim, bil-yamin, billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet. Infaħruk, inberbuk, nadurak, natuk ġie. Irroddulek ħaj għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej jiben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier, ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-qudiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju. Nitlob ukoll skont l-intenzjoni tagħkom. Nitolbu fit-tjubitek mulej ħares lejn il-familja tiegħek, kun int l-għajnuna u l-qawwa tagħha. Hi m'għandix tagħm oħra li fil-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mikteb ta' Ġob. Ġob tkellem u qal: ħajjet il-bniedem mhix forsi xogħol bil-fors fuq l-art, u għomru mhux bħal jiem il-ħaddem mikri, bħal ma l-sir jixxenna għaddell u bħal ma l-mikri jistenna l-ħlas, hekk xhur firħa kienu semi u l-jieli dwejjaq messew lili. Jekk nimtet ngħid meta se nqum, u meta nqum ngħid meta se jidlam, u hekk nixba newdem sa ma jidlam. Eħfef minn mekkuka għaddew jiemi u bla tama ntemmu. Ftakar li ħajti buffura reħ u għajnejja ma jerġgħux jaraw ir-risq. Il-kelma tal-mulej, il-roddu ħaj il-Alla. Salm responsorjali nwieġbu fl-imkien, faħru l-mulej li jfejjaq il-qlub maqsuma. Faħru l-mulej li jfejjaq il-qlub maqsuma. Faħru l-mulej għax tajjeb li tanni lill-Alla tagħna, għax ħelu u xieraq it-tifħir tiegħu. Jibni l-Ġerusalem il-mulej, jiġma l-imxerdin ta' Iżrael. Ngħidu faħru l-mulej li jfejjaq il-qlub maqsuma. U jfejjaq il-qlub maqsuma u jorbot il-ġrieħi tagħhom u jgħodd in-numru tal-kwiekeb kollha jsejħilhom b'isimhom. Ngħidu faħru l-mulej li jfejjaq il-qlub maqsuma. Kbir sidna l-mulej u ta' qawwa kbira, blatar fid-den tiegħu, jerfa' l-imsejknin il-mulej u jniżżel sal-art il-ħżiena. Ngħidu faħru l-mulej li jfejjaq il-qlub maqsuma. It-tieni qari meħud mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, jekk jiena nxandar l-Evanġelju m'għandix biex niftaħar, jien obbligat nagħmlu dan, ħażin għalija jekk ma nxandarx l-Evanġelju. Jekk dan nagħmlu minn rajja, ikolli dritt tal-ħlas. Imma jekk nagħmlu għax obbligat, dan ifisser li qiegħed nagħmel ix-xogħol li Alla fdali f'idejja. X'inhu mela l-ħlas tiegħi?
li meta nxandar l-Evanġelju inxandru b'xejn bla ma nfittex id-dritt li jagħtini l-Evanġelju stess. Għax li ma jiena marbut ma' ħadd, jiena għamilt li nnifsi il-sir ta' kulħadd biex nirbaħ lil ħafna. Sirt dajjef mad-dajfin biex nirbaħ lid-dajfin. Sirt kollox ma' kulħadd biex insalva lil kulħadd. Nagħmel dan kollu minħabba l-Evanġelju biex ikolli sem minnu il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa għall-Evanġelju. Alleluja, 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 alleluja. Kristu rafa fuqu id-ġufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Alleluja, alleluja, il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu id-dixxipli ħarġu mis-sinagoga u baqgħu sejrin ma' Ġwagbu u Ġwanni għand Xmun u Indri. Issa omm il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni u malajr qalulu bija. Resaq lejja qabada min ida u qajjima u d-deni ħallija u bdiet isservihom. Flaxija mbagħad finżul ix-xemx ħadulu qudiemu l dawk kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-xitan u quddiem il-bieb inġabbret il-belt bi ħġara u fejja ħafna morda minn kull xorta ta' mart u ħareġ għad kbir ta' xjaten li huma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jafu min hu. L-għada filgħodu kmieni qabel żernaq qam ħareġ u mar f'post imwarrab u qagħad hemmhekk jitlob. Xmun u sħabu l-oħrajn marru jfittxuh u kif sabuh qalulu kulħadd jistaqsi għalik. U qalilhom ejjew immorru band oħra fl-irħula tal-qrib ħalli nippriedka hemmhekk ukoll għax għalhekk jien ħriġt. U dar il-Galilja kollha jippriedka fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ix-xjaten. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Bejnietna aħna meta nkunu se nitkellmu fuq xi ħadd hekk kultant ngħidu dak ir-raġel dik il-mara kemm qalba tajba, qalbu tajba. Għandu qalb tad-deb. Nużaw il-kelma qalb ma ngħidux l-isem imma kapaċi ngħidu isma' dik bla qalb jew dik qalba tajba. Il-kelma qalb miġbura biex tesprimi x'hemm ġewwa l-bniedem. Interessanti li llum waqt li qed inkomplu l-Vanġelu tal-ħadd li għadda. Ħallejna l-Ġesu fis-sinagoga ikeċċi x-xjaten, ikeċċi xitan, iġġalu jiskot. Illum San Mark l-Evanġelista qed jagħtina ġurnata
Jekk indunajtu l-Vanġelu kien imqassam, imbagħad għamel hekk, imbagħad niżlet ix-xemx, imbagħad ġabulu l-morda x'qabel tinżel ix-xemx ma setgħux iġorruhom u poġġewhom quddiem bib il-belt, u mbagħad Ġesu jitlaq jitlob għall-għada filgħodu, l-għada filgħodu. Kienet timetable 24 siegħa kif Ġesu kien jgħaddi il-ħin tiegħu. U rajna x'qalb għandu Ġesu, tant li llum edna hekk ara. Jekk tiftakru, faħruh lill-Alla. Ejdulu grazzi lill-Alla, faħruh. Għaliex? Għax ifejjaq qalb maqsuma kemm sabiħa. Faħruh lill-Alla għax jaf x'hemm f'qalbek. Jaf x'hemm f'qalbek u jaf meta toqgħod u meta tqum. Waqt li n-nies iħarsu lejn il-qoxra u mhux kulħadd jaf x'hemm f'qalbek, Alla jaf x'hemm f'qalbna. X'in immorru nitqarbnu, x'in immorru l-Knisja, x'in immorru għax-xogħol, x'in immorru niddevertu, Alla jaf x'hemm f'qalbek. Ma titgħattix bil-maskra, jaf x'hemm fil-qalb tiegħek. U llum ednielu grazzi għax int kapaċi tfejjaqni meta qalbi maqsuma kemm sabiħa il-kelma tal-Alla. Issa min xiex ħajfejjaqna. Ħammorru bil-mod. L-ewwel qari li qrajna mill-ktieb ta' Ġobb. U aħna ngħidu bil-Malti irid ikollok paċenzja, tiftakar mal-mara rrid paċenzja, mar-raġel, mat-tfal rrid paċenzja, mal-anzjan rrid paċenzja ta' Ġobb. Dal-bniedem baqa' imsemmi għax kien ippruvat. U x'jgħidlu lill-Alla? Ħajjet il-bniedem kif ngħaddija jien fuq l-art ara kemm jixbaħ lilna. Mhux xogħol bil-fors fuq l-art. U għomri jisna ħaddim mikri. U imbagħad ngħaddi ħafna żmien fid-dwejjaq, inħoss qalbi muġuwa. U għaliex ngħaddi fil-jieli ċertu dwejjaq li messew lili. U jekk nimtet nibda ngħid meta se qum. U jekk inqum nibda ngħidu meta se jidlam. Araw id-deskrizzjoni ta' dal-bniedem. U allura l-ewwel fejqan li ħanitolbuh il-Ġesu hawnhekk f'da s-santwarju ta' Pinu huwa fejqan uman. Uman. Tibda tinduna min int. Bħala bniedem. Tibda tejja. Tibda tibża. Tibda tħossok inċerta fil-ħajja. Tibda tinduna li il-ħajja li t-tik teħodulek. Wara li tgħaddi minn ċerti esperjenzi fosthom fuq is-sodda tal-isptar, tibda tinduna il-ħbieb min huma, il-veri ħbieb min huma. Jiġifieri umanament jista' jkollna qalbna maqsuma x'għamil talu li jidi ara kif battewli. In-nepputijiet ħadd ma jaqbad u jibgħat messaġġ jew iċempel, illum sar tant faċli u ssib ħafna uġieħ ta' qalb uman. Uman. U minn dan qed ngħidulu wkoll mulej tħallinix nimrat. Fejjaqni. Inti ikbar mill-weġġa li hemm f'qalbi, imma mhux hekk biss. Jekk niftħu issa l-Vanġelu ara kemm hu sabiħ. Joħorġu mis-sinagoga u fejn imorru ġo dar, fejn hemm il-mara ta' Xmon il-kunjat. U din kienet fis-sodda bid-deni. Mela attenti, Ġesu ma jibqax fis-sinagoga, ma jibqax fit-tempju, jippreferi issa jmur id-dar. U Ġesu jiġi d-dar tagħna. Anke jekk hemm id-deni. Kienet mixħuta minħabba d-deni. Issa ħanamlu pass il qudiem. Jekk kien hemm wiġgħat ta' qalb umani li ngħaddu minnhom umanament, semmejtilkom ftit intom għandkom tagħkom. Kulħadd iġorr il-bagalja tiegħu mhux hekk, kulħadd bl-istorja tiegħu. Imma aħna mbagħad għandna mart spiritwali.
Hekk Ġesu ġie biex jgħidilna jien lilek nixtieq infejqek. U allura jidħol hawnhekk għand Omm il-mara ta' Xmun dak is-sajjied, jitlaq mis-sinagoga u jidħol fid-dar biex jgħidilna li jrid jiġi fil-qalb tagħna anke jekk hemm id-deni. Anke jekk il-vizzju li tefani f'qiegħ ta' sodda, qiegħ ta' sodda jfisser ma nistax nimxi l quddiem għax jgħidlek għandi 16-il sena xbajt ngħix fader. U naħbat għal ommi u ġil insawwata. Iwa għandek is-saħħa qiegħed fuq riġlejk. Għax qed tagħmel hekk? Għax qbadti triq tal-vizzju. U minn għalija ħankun kuntent u wara qed ngħix bla skop, qed ngħix mingħajr Alla. Jekk hemm id-deni fil-ħajja tiegħek, jew taf il xi ħadd li mixħut minħabba d-deni tista' tfieq. Ġesu ġie biex jiftaħ idejh fuq is-salib biex bil-pjagi tiegħu infiequ. Ara jkun hawn xi ħadd, forsi jiġi anke tapinu, il-Madonna ġabitu u qed jgħid lili Alla tal-li għamilt ma jaħfirlix għax jien kollha għamilthom id-dnubiet barra qtilt. Kemm nismagħha din. Ġesu ġie biex ifejqek. U kieku tfieq kemm tkun aħjar. Ifejjaq il-lsinek li jikmandak. Ifejjaq il-qalb tiegħek meta lejra tagħmik, lejra tagħmik. Ifejjaq id-dnub tiegħek meta qbad kumpanija ħażina u meta toħroġ tgħid għall-erwieħ kemm talbet dik l-omm għal dak iż-żagħżugħ biex ħareġ mill-vizzju u llum qed jgħin il-żagħżugħ tidħolx fit-triq ta' droga ara xi ġrali kelli bżonn 800 euro kull jum x'għamlet lil kowk. U mela mixejn, mela ċajta. Ejdilhom il-dawk il-familji, ejdilha l-dik l-omm, ejdilhom il-dawk li jixtiequ joħorġu ma jistgħux, Deni li jħallik mimdut, jiġifieri jipparalizza mhux biss lill-bniedem, mhux biss lill-familja, jipparalizza lis-soċjetà, liż-żgħażagħ tagħna imma wkoll lilna. U mbagħad ħanispiċċa hemm ftit verbi u nispiċċa. Il-verbs 31 qegħdin l-ewwel kapitlu ta' San Mark. Tinsewx dis-sena qed nagħmlu l-iqsar Vanġelu, l-iktar wieħed qasir San Mark. U l-iktar wieħed qadim fejn in-nies dejjem isaqsu minnu dan li keċċix jagħten, minnu dan. Sama fl-aħħar imbagħad jgħid dan li bent Alla. Għalhekk ġejna hawnhekk mhux biex niltaqgħu ma' xulxejn, il-Madonna ġabitna biex niltaqgħu mat-tabib tal-qalb tagħna, fejjaq il-qalb tiegħi. Ara x'se jagħmel Ġesu. Resaq l-ewwel verb, resaq lejja. Abada min ida u qajjima dawn it-tliet verbi. Id-deni ħallija u bdiet isservi. Mela l-ewwel it-tliet ġesti ta' Ġesu. Huwa Ġesu li jersaq lejna. Tgħidli ma jien imċappas bid-dnub jitqażżes minni. Jitqażżes minni jkun jaf x'għamilt minn xi x'għaddejt. Jersaq. Ma jiddejjaqx joħorġok minn dak il-ħmieġ, ħmieġ iġib id-dnub, ħmieġ. U kull min imissmijak jista' jittieħed, daqskemm it-tajjeb jittieħed, daqshekk jittieħed id-deni tal-ħażin. L-ar virus id-dnub, l-ar virus. U għalhekk Ġesu ħallin rar, imma Ġesu resaq lejja, it-tieni jerfek abada min ida. Jaqbdek min idek u minnaw mill-polz biex ma taħrablux jekk tara l-ikoni kollha hekk impitrin, mhux minnaw imma minnaw biex żgur jgħidlek inti tiegħi jien irridek issalva u minn hemm. Oħroġ minn dik ir-relazzjoni ħażina. Oħroġ minn dak il-vizzju x'id tagħmel hemm. U qajjima impressjonanti il-verb hawnhekk rixuxta, di ma kienitx mejta. Aħna għandna nies ta' 30 sena, għandna nies wara sentejn relazzjoni fi żwieġ, wara 3 snin saċerdoti li l-mulej Ġesu qed jgħidilhom minn hemm irxoxta għax inti mejja ta' dnub.
Inti tant ħalt fil-vizzju illi qed qis lilek innifsek li miet u minn hemm u rxoxta qajjimha u mbagħad jiġri id-deni ħallija ma tibqax marit. L-ardeni tad-dnub il-ħakma tax-xitan fuqek. Ma tibqax. Hemm wej kif aħna nfiqu. U bdiet isservihom, ħatmur id-dar aħjar, ħatisma' l-ulidek aħjar, ħajkellek relazzjoni aħjar, ħataffronta s-salib aħjar, ħataffronta l-mewt aħjar, ħataffronta d-diffikultajiet aħjar. Mhux għax billi ġejna tapinu ħanfiq, forsi ħangħaddi minn din il-marda. Forsi ħanibqa' b'din il-marda terminali. Mhux bil-fors, imma il-mulej minn dak li għaddini jew li qiegħed jgħaddini qed ikellimni biex jien inservi bl-imħabba anke jekk jien m'iniex perfett. Ħanispiċċaw. Qalbek tajba, qalbek ħażina, fuq qalbi minn qalbi, għal qalbi jew kontra qalbi. Hekk nużaw għall-kelma qalb, biex nesprimu l-imħabba vera. U Ġesu ġabna hawnhekk biex infiqu umanament għal min għandu dwejja l-inċertezza li tih il-qalb. Mhux wiet ta' dnub, ta' dmuħ, hekk ngħidula l-Madonna fis-Salve Reġina u ngħidula hawnhekk tapinu. Dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek taħnina. F'dan il-wiet, dawwar lejna, taqtax qalbek. U tieħdok għand Ġesu biex mhux biss ifejjaqna mentalment, affettivament, spiritualment, ifejjaqna. Mbagħad bir-raġun immorru lura d-dar minkejja kollox, forsi nġorru l-istess bagalja li tħallna bija hawnhekk u ngħidulu infaħrek. Infaħrek. Għaliex inti tfejjaq il-qalb maqsuma tiegħi. Grazzi Madonna. Grazzi Ġesu. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħala is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel minn missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Fis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilat. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja. Ġej mill-missier u mill-iben. Li huma jqumu mweġġa flimkien mal-missier u mal-iben. U tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Stqarma mudja waħda l-maħfra ta' dnubiet. Stenna l-qawma mill-imwiet. Infaħrek mulej għax inti tfejjaq il-qalb maqsuma tiegħi. Irresqulu issa t-talb tagħna biex il-Knisja kollha, il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, dawk li se jippritkaw partikolarment għada biex inwasslu il-messaġġ tal-fejqan li tant għandha bżonn id-dinja, il-fejqan li Ġesu biss kapaċi u jista' jagħti, nitolbu. Jekk inkwetati bil-ġlied u l-gwerra li hawn fid-dinja, inkwetati wkoll bin-nuqqas ta' paċi li jista' jkollna f'qalbna, għati l-paċi lill-familji, lill-morda tagħna, dawk li qed iħabbtu wiċċhom ma' mart terminali lid-dinja partikolarment illum għaw il-patrijiet Franġiskani. L-art ta' Ġesu, Betlem, imma l-iktar Gaza u Ġerusalem nitolbu.
dawk li tilfu l-xi ħadd għażiż. Għawdex qegħdin nitolbu għal Ruħ Karmela Tart mix-Xara li kien il-President Dioċesan għal għawdex kollu tal-Azzjoni Kattolika. Bniedem li ta' ħajtu kollha għal formazzjoni taż-żgħażagħ. U għalhekk hekk nagħtu l-kondoljanzi l-martu u l-familjari l dawk li tilfu l-xi ħadd għażiż li eżistana mejtin biex il-mulejja tihom mistrieħ għal dejjem fil-ġenna nitolbu. Fiskiet nagħmlu t-talba tagħna. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Dak li tajtna o mulejja Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna tajtna l-frott maħluq minnek, flajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna, għamel li minnu jsir għalina sagrament għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, żuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewa xieraq mulej tajjeb ta' ġita s-salvazzjoni tagħna, dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bl-emil tiegħu li seħħ fil-misteru tal-għid. Aħna ġejna meħlusa mid-dnub, mill-għadu il-mewt tagħna. Ġejna msejħin biex ikunu ġens maħtur, saltna ta' qassisin, nazzjon qaddis, poplu miksub, ħalli ma' kull imkien inxandru li inti sejjaħtilna mid-dlam mad-dawl tiegħek tal-għaġeb, għalhekk mal-anġlu l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċti, is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna, osanna, osanna fil-għoli tas-sema. Osanna, osanna, osanna fil-għoli tas-sema. Imbirek min ġej fisem il-mulej, kulħadd flimkien. Osanna, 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 osanna fil-għoli tas-sema. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu
u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċ, reġa' raddi l-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu, xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajra x'oġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqaf l-imħabba mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Nitolbu għall-eżistana mejtin. Partikolarment il-benefatturi mejtin ta' das-santwarju. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna għalina il-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk dan fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba li nagħtihak paċi fi żmien. Nkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U lej Ġesu dak li qed l-Apostla qed tgħidu lilna. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. Tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, rappreżentata f'dawn il-familji. Għatija islim, il-għaqda li inti trid fija, għax inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxin. Waqt li nibqgħu bil-wifqa ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla
mulej Ġesu għamel li din it-qarbina ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-nija tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, moħħi u ruħi. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej. Taħt is-saqaf tiegħek, ejt kelma waħda. Il-korpo e il sangue di Cristo ci custodisca per la vita eterna. fil-qlub. Jew nitolbu li nirringrazzjaw il-Alla. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu u Alla jintiritna nieħdu sem minn ħobża waħda u kalċi wieħed, għatina li nkunu l-kol ħaġa waħda fi Kristu u naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna.
lejn tmiem il-qudies għal dawk li jixtiequ se ngħidu 3 Ave Marijiet kif talbet il-Madonna lil Karmela Grima minn dan il-post għażiż. Għax ħafna nies jitolbuna biex nitolbu għalihom. Hekk żommu f'moħħkom waħda tarbija li għandha bżonn it-talb flimkien mal-intenzjonijiet tagħna. Dil-ġimgħa partikolarment niċċelebraw il-San Pawl l-10 ta' Frar. Attenti għaliex huwa il-jum tal-liturġija tal-Magħmudija ta' Malta. Hemm l-obbligu tal-quddies imma aħna immorru lilien minn dan għax ngħidu grazzi lill-Alla għal ġid li sawwab fuq art welidna permezz tal-Apostlu missierna San Pawl. Is-santwarju ta' Pinu jiftaħ fis-7 ta' filgħodu sal-4. Imbagħad ikun hemm break u fis-1:30 jerġa' jiftaħ sas-7 ta' filgħaxija. Il-quddies nhar San Pawl 7:30 8:30 fl-10 u pellegrinaġġ mill-Polonja fil-11:15 l-aħħar qudiesa filgħodu u l-aħħar waħda fis-6:30 ta' filgħaxija. It-3 6 ta' Frar min jista' morru għatu d-dem fil-Berġa x-Xewkija u għandna ktib sabiħ għadu kemm ħareġ issa l-istudji li saru biex sar ir-restawr tal-kwadru l-iktar devot tal-Madonna ta' Pinu. L-ktib huwa bil-kulur u hardbound u jista' jinkiseb minn hawnhekk jew mill-ħwienet ewlenin. Nitlob il-barka tal-Alla fuqkom u nitolbu għal xulxejn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.